Il-50 huwa ktieb li jikkommemora dar ta' pubblikazzjoni. Fih nifsu huwa ktieb ta' novelli, huwa ktieb ta' kitba fittizja. Imma il-Klab Kodwa Maltin beda appuntu 50 sena ilu. Bat nota li kittiba kollha li jippubblikaw mal-Klab Kodwa Maltin u għattilhom jekk jistgħux jikbu novella ta' mhux iktar minn 5000 kelma illi kien fiha n-numru 50. Dak in-numru sa kien is-suġġett ċentrali tal-istorja, inkella sempliċement der fl-istorja x'imkien. F'dan il-ktieb hemm fost l-aqwa kittieba li qatt kitbu bil-Malti. U awtomatikament ir-rispett kbir li jien għandi lehom żammni milli jiena nidħol fil-font iż-żejjed tal-kitba tagħhom. Jiena bħala awtur u anke illustratur kemm il-darba ppubblikajt mal-Klab Kodwa Maltin. U allura ir-rabta tiegħi mal-klabb hija waħda professjonali imma waħda wkoll ta' amicizzja ta' ħbiberija man-nies hemmhekk. Meta jiena kont il-President tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb, kont jien li bdejt appuntu il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. Il-fatt li rbaħtu issa jisu biex ngħidlek kif se naqbad ngħid, jisu il-premju ġie d-dar. Fl-aħħar, wara dawk is-snin kollha nara l-ħadd ieħor jirbaħ il-premju, irbaħtu jiena wkoll.